Irridu naraw li l-ewwel prijorità tkun il-gżira Għawdxija u mhux ir-rejba għall-flus ta' 4 individwi. Hekk qal il-President taċ-Ċirkolo Gożitano Alfred Grech f'diskors illi għamel fl-okkażjoni ta' Jum Għawdex. Huwa qal li minkejja l-progress kollu li sar it-theddid għall-identità u l-integrità ta' din il-gżira għadu hemm u jista' jkun ukoll li sar aktar serju milli wieħed jista' jaħseb. Huwa saħaq li fost it-theddid prinċipali hemm l-influss tal-barranin f'Għawdex. Dan l-influss minn barra qed ibiddel il-wiċċ demografiku qiegħed ibiddel ukoll l-identità ta' din il-gżira. Waħda mir-raġunijiet prinċipali tkun ir-riżultat tal-politika sfaċċatament żbaljata li biex tikber l-ekonomija ta' pajjiżna jeħtieġ li żżid il-popolazzjoni. It-tieni theddida hija dik tal-affluenza fejn pajjiżna qiegħed jinħataf mill-ftit bi ħsara tal-kotra. Qed jiġi mfarrag bil-bin intensat u ikraħ u qed jitlef is-sbuħija naturali tiegħu. Alfred Grech qal li l-akbar theddida iżda ġejja mill-ispekulaturi u l-iżviluppaturi illi ħatfu l-pajjiż. Huwa żied jgħid li din mhix ekonomija mibnija fuq il-produzzjoni imma ekonomija mingħajr ippjanar u ta' min iħares biss sal-ponta ta' mnieħru. Din mhix ekonomija mibnija fuq it-tagħlim soċjali iżda ekonomija mibnija fuq il-kapitaliżmu liberali. Huwa sostna li kulħadd jaf li t-traffiku fit-toroq żdied u żdied iżejjed b'tali mod illi sar problema mhux biss għaċ-ċirkolazzjoni iżda wkoll għas-saħħa tan-nies. Fid-diskors tiegħu Alfred Grech qal li pajjiż jista' jfalli mhux biss mill-lat ekonomiku iżda wkoll fil-karattru soċjalment u spiritwalment. Pajjiżna jista' jfalli wkoll x'in il-bużżieq għal infaħna u bqajna nofħu tinfaqa'. Quddiem dan kollu wieħed għandu jirrifletti u jara eżatt li l-ewwel prijorità tkun il-gżira Għawdxija u mhux ir-rejba għall-flus ta' 4 individwi.